Fil-mument meta l-opinjoni pubblika qed issir kritika dwar l-għażla tal-membri tal-ġudikatura u meta l-pubbliku qed jiddiskuti jekk dawn għandhom xibqgħu jkunu magħżula mill-Gvern, l-imħallef Emeritus Giovanni Bonello esprimi opinjoni li minnha jirriżulta l-ħtieġa tal-bidla. Is-sistema tal-għażla tal-imħalfin li hemm illum ma tagħtix riżultati l-aħjar riżultati net. U aħna il-proposta tagħna kienet biex kemm jista' jkun is-sistema jitranġa b'mod li ċerti affarijiet li ġraw fil-passat ikun hemm inqas possibilità li jiġu llum. Il-pożizzjoni tal-Ministru Owen Bonnici hija aktar kawta minn dik tal-imħallef Emeritus Giovanni Bonello li qed imexxi l-Kummissjoni dwar riforma fil-Ġustizzja. F'kummenti ma' dan l-istazzjoni il-Ministru tal-Ġustizzja enfasizza l-punt li l-Gvern se jwettaq ir-riformi meħtieġa wara diskussjonijiet mal-Oppożizzjoni. L-aħħar kontroversja f'għażla ta' ġudikant kienet dik tal-eks attivist u eks uffiċjant tal-Partit Laburista Wenzu Mintoff bl-opinjoni pubblika tikkritika din il-kariga għal partiċjanizmu eżaġerat li Mintoff kien jatwa meta kien attiv fil-Partit Laburista u għal mod kif kien jikkritika l-avversarji politiċi tiegħu. Dwar l-għażla tal-imħalfin il-Ministru Bonnici sostni li l-Gvern ħalla l-istess sistema li kienet attwata sa minn wara l-indipendenza u li skontu ħadmet għaliex il-persuni magħżula wettqu dmirijietom. Aħna adottajna l-proċedura li tiġi adottata minn wara l-indipendenza sal-lum. Fejn jidirli li by and large is-sistema kienet tajba, kienet ħadmet u produċiet ġudikanti tajbin. U anka dawk li kienu ġejjin mill-kamp politiku, they rose above party politics, u naħseb anka din id-darbek ħajġri. Però there is always room for improvement. Aħna mhux qed ngħidu li m'hemmx room for improvement u għalhekk qed isiru taħdidiet mal-oppożizzjoni. Il-dibattitu dwar kif nistgħu nirfinaw il-metodu ilu jsir, mhux illum beda, ġifieri niftakarni żmien ilu li kien hawn dat-dibattitu qegħdin niddiskutu diversi emendi kostituzzjonali u din waħda minnhom. Id-dibattitu dwar il-mod kif jintażlu l-mħalfin ilu preżenti u minn żmien għal żmien ikun wieħed kontroversjali partikolarment meta l-Gvern jażel persuni li jkunu ġejjin mill-kamp politiku. Bidla fil-mod kif ikunu magħżula l-ġudikanti għandha twassal biex l-għażla ta' ġudikant, persuna li għandha tkun waħda ta' integrità u indipendenza, ma tibqax waħda ta' kontroversja iżda tkun magħżula minn struttura lil mill-politika.